Il-projbizzjoni ta' Keith Kembri u Conrad Mizzi milli jitlu fl-Istati Uniti mhux biss hija projbizzjoni għalihom infushom, iżda turija ċara ta' nuqqas ta' fiduċja li numru ta' istituzzjonijiet u gvernijiet għandhom f'Malta u fis-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Dan qalu l-editorial ta' Times of Malta meta ta' ħarsa lejn il-famuża travel ban fuq l-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Kembri, u l-ex deputat mexxej u ex Ministru Laburista Conrad Mizzi. L-editorial jgħid li l-projbizzjoni mhux biss hija ta' inkonvenjent fuq dawn iż-żewġ persuni, iżda fir-realtà hija inkonvenjent fuq il-Maltin kollha b'riperkussjonijiet li se nibqgħu nesperjenzawhom fis-snin li ġejjin jekk il-Gvern tal-Labor jibqa' ma jindirizzax qatt ta' fatturi. L-editorial jgħid ukoll li riċerka sempliċi fuq Google mill-ewwel turi kemm din il-projbizzjoni kienet irrappurtata fuq mezzi tal-aħbarijiet madwar id-dinja kollha u allura x'pis kellha din l-istorja. Apparti minn hekk din it-travel ban turi kemm fir-realtà l-awtoritajiet Maltin ma ħadux azzjoni kontra l-korruzzjoni bl-Istati Uniti kollha tiddeċiedi fejn il-Gvern naqas milli jieħu azzjoni. Intqal l-investituri barranin li kienu qed jaħsbu biex jinvestu f'Malta żgur li issa se jaħsbuha aktar minn darbtejn u għalhekk huwa ta' periklu kbir jekk il-Gvern jibqa' jinjora dan kollu u dinamika ta' x'riski hemm marbuta ma' din id-deċiżjoni. L-editorial jinsisti li l-lingwaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela dwar il-kontinwità huwa biss assigurazzjoni li l-pajjiżi l-oħra se jkunu qed jagħmlu skrutinju aktar qiebes mal-Maltin. Infatti l-Kummissjoni Ewropea diġà talbet numru ta' drabi biex il-Gvern ineħħi l-iskema tal-beħ tal-passaporti u dwar dan kienet anki tkellmet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen f'pajjiżna stess f'Settembru li għadda.